Żagħżugħa li ġiet fit-tieni post f'kompetizzjoni marbuta mar-riċetti tal-ħut fissret li din il-kompetizzjoni bħala opportunità li kien jiddispjaċiha kieku ma ħaditx sehem fiha. Keira Privitera kienet fost 4 li rċevew premju għall-kompetizzjoni li fiha mal-34 student talmu iżjed dwar il-prodott Malti permezz anki ta' riċetti li ħolqu huma stess. Il-kompetizzjoni kienet opportunità li offrewna u jiena għattax ma nipprovaħiex. Hija opportunità sabiħa ħafna speċjalment dal-ħut lokali kollu li għandna u xi ħaġa li qatt ma ħaninsija forsi xorta ma ġejtx l-ewwel, ma ġejt it-tieni, imma xorta tibqa' esperjenza li ħanibqa' niftakar għal tul ta' ħajti kollha. Waqt il-preżentazzjoni tal-premijiet fir-raħal pittoresk ta' Witilajn, il-Ministru għas-Sajt Anton Refalo qal kif din il-kompetizzjoni tirrifletti l-abbundanza u l-kwalità tal-prodott Malti li tinsab fl-ibħra u fl-għaliqi tagħna. Naħseb li din kompetizzjoni li qed issir l-ewwel darba hija importanti għaliex il-messaġġ li aħna bħala Ministeru bħala Dipartiment rridu nwasslu huwa kemm importanti illi wieħed jiekol il-prodott bnin u frisk li huwa il-prodott Malti wawċi. Min-naħa tagħha il-Ministru għall-Edukazzjoni Justin Caruana sejħed din l-inizjattiva bħala waħda li teduka lill-istudenti lil hinn mill-bankijiet tal-iskola. Intant id-Direttur tad-Dipartiment tas-Sajd Dr. Alicia Sajd saħqet li hemm pjanijiet biex din il-kompetizzjoni tkompli tikber. Di kienet l-ewwel darba ma mhux ħadkun tal-aħħar u infatti għaddejn diskussjonijiet bħalissa biex anke niftħuha għall-adulti għax kien hemm anke interess mill-adulti stess is-sena l-oħra aħna ma nistgħux nikkompetu, jiġifieri iva l-viżjoni hi biex aħna din nagħmlu kompetizzjoni għall-etajiet kollha sabiex nibqgħu nsostnu l-bżonn tal-konsum tal-ħut lokali li jaqbdu sajda Maltin u Għawċin.